nistħen kultant nitħarrek u nitxaqlaq kem smajt li jem barra għaddej ħafna nkwiet hemm il-ġlied intilef kull slieb et nibsa nitwilet f'ambjent ta' taqlib nixtieq ngħix fil-għoża u l-paċi jrid hawnhekk ninsab ħinja m'hawn fl-irdos it-taħbit ta' qalba inħoss tgħid insib kif nitwieled kuntenta se nkun tgħid inħossni milquha fid-dinja tal-lum jien nixtieq ħafna mħabba u dinja aħjar fejn kulħadd jirrispetta kulħadd aċċettat tgħid x'insib ħassifataru għaddew disa xhur l-ispazju naqas u bil-kemm nistandu smajt li hemm barra hemm faqar u ġuħ biex imbagħad ħafna ikel taħlu minn bil-ġilda sewda jew għax refuġjat tkeċċuh minn pajjiżna u ma taċċettax għax ftit differenti minn kollox tajru ma tħobbux u lesti tkissru tgħid insib kif nitwieled kuntenta se nkun tgħid inħossni milquha fid-dinja tal-lum jien nixtieq ħafna mħabba u dinja aħjar fejn kulħadd jirrispetta kulħadd aċċettat tgħid insib il-bidla lesta l-inġil u f'ħajti nagħmel biss ġid kuraġġ u ħila se nimxi l-qudiem u nemmen li jisbaħ se jkun il-ġejjin tgħid inħossni milquha kuntenta se nkun jien nixtieq ħafna mħabba u dinja aħjar fejn kulħadd jirrispetta kulħadd aċċettat tgħid insib nafx se nsib Grazie.